Il-proġett tas Central Link, proġett li ilu jistenna li jinbeda u jitlesta minn żmien il-Prim Ministru Borġ Olivier, proġett li mal-Gvern Laburista wera impenn li jwettqu għajjem ħafna dibattitu u diskussjoni. Madankollu proġett li żguru mhux forsi ġab miegħu ir-riżultati. Dan is-servizz se jagħti ħarsa lura lejn dan il-proġett u l-kisbiet li ġab miegħu fl-istess jum li ġie inawgurat mill-Prim Ministru Robert Abela. 55 miljun euro. Dak kien l-investiment li alloka Gvern Laburista sabiex dan il-proġett ikun jista' jsir realtà. Fil-fatt tal dan il-proġett u sitt oħra ta' skala maġġuri bħal fosthom tal-Marsa Junction, il-Marsa Ħamrun Bypass u l-Mini ta' Santa Luċija, il-Gvern nefaq 140 miljun euro. Madankollu l-poplu se jieħu lura minnhom 1,200 miljun euro f'benefiċċji differenti. Fost dawn il-benefiċċji hemm li frankar tal-fuel minħabba il-ħinijiet tal-ivvjaġġar. Permezz tal-proġett tas Central Link, il-ħinijiet tal-ivvjaġġar se jonqsu b'50%. Bekk jonqos ukoll it-tniġġis fl-arja fl-akwati hekk kif ċifri uffiċjali juru li se jonqos b'66% il-livell ta' tniġġis tal-materja partikolata u b'41% it-tniġġis tad-diossidu tan-nitroġenu. Mill-lat ambjentali tħawlu wkoll 1160 siġra indiġena ġdida fil-waqt li tħawlu 13,744 arbuxella u pjanti oħra. Dan minkejja l-għajdut u l-biżat li jinstiga l-Partit Nazzjonalista dwar l-uħ tas-siġar. Mill-lat infrastrutturali l-proġett tas Central Link jinkludi 14 km ta' korsiji ġodda, dan flimkien ma' 11 junction ġdida fil-waqt li ġew eliminati 4 sistemi ta' traffic lights li se jgħinu jeliminaw il-konġestjoni ta' traffiku. Apparti minn hekk il-proġett jaħseb ukoll f'dawk li jagħmlu l-eżerċizzju fiżiku jew li jivvjaġġaw bir-roti jew bit-trasport pubbliku. Dan hekk kif issa l-pubbliku jista' jagħmel użu minn 10 km ta' passaġġi ġodda għal mixi, 22 pedestrian crossings, 12 bus stop u 4 km ta' korsiji għal dawk li jażlu jimxu jew jużaw ir-rota.